Wara erusija ta' 13-il sena, il-lejla se tkun tista' tiżżewweġ f'art welida. Din hija l-istorja ta' persuna transsesswali Maltija li kieku mhux għax ma kienx hemm bidla fil-liġi kien se jkollha tmur tiżżewweġ barra pajjiżha. Is-sibt filgħaxija se tiżżewweġ f'Malta f'dak li qed ikun deskritt bħala żwieġ storiku. Il-preparamenti ilhom għaddejjin minn għaddit il-liġi. Bażikament konna tilajna aħna sentejn ilu niżżewġu ġewwa l-Belġium għax għaw Malta ma konniex stajna niżżewġu. Bażikament inna flimkien jien l-partner tiegħi 13-il sena. Bażikament mal-ewwel sentej bdejna nitkellmu fuq żwieġ mir-relazzjoni tagħna. It-tibdil legali tal-2013 seħ biex persuni li jkunu bidlu s-sess ma jsibux xkiel min-naħa tad-Direttur tar-Reġistru Pubbliku biex jinħarġulhom it-tnedijiet ta' żwieġ. Kienet triq ta' taqtih il-qalb speċjalment għal Joanne Cassar, il-persuna li ġildet ta' dritt tagħha fil-Qorti ta' Drittijiet tal-Bniedem fl-Ewropa. Cassar mhux biss ġildet ta' dritt tagħha iżda għad drittijiet ukoll ta' mijiet ta' persuni transgender fosthom għat-tfajla li ser tiżżewweġ il-lejla. Mill-ġlieda ta' Joanne gawdew persuni oħra. Tkellimna mal-persuna li ser tiżżewweġ il-lejla dwar il-preparamenti li qegħdin isiru. Il-preparamenti statiċi l-hom għaddejjin mis-sena l-oħra minn dun qatat il-liġi. Minn għaddit il-liġi. Jina għal-ġurnata tal-lum vera tinħossni relax, jisni kontet nistennija minn dejjem. Għajjajt zgur u għandi diġa binas, ma naħseb kollox worth it, il-xolli għamilna, naħseb għajkun worth it.